Tul din is-sena l-għajnuna tal-Gvern lil Fondazzjoni Dar Nazzaret se tlaħħaq is-710,000 euro, żieda ta' 90,000 euro fuq l-investiment f'din l-istess dar fl-2020. Dan ħabbritu l-Ministru għall-Inklużjoni Julian Farrugia Portelli waqt żjara fejn iltaqet ukoll mal-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca li tmexxi l-Bord tad-Diretturi tal-Fondazzjoni, kif ukoll mal-Amministratur Etienne Xkembri. Il-Ministru żaret ukoll il-fundatur tal-Fondazzjoni Nazzaret Donanġ Sejkel fid-dar tiegħu fiż-Żejtun. Bada d-dejja sissa u l-Gvern Malti jsostni dan il-ġest illi beda 25 sen ilu b'din is-sena li se nkunu qegħdin nagħmlu investiment akbar b'710,000 euro illi tfisser illi din is-sena il-ħidma tal-Gvern propju f'din id-dar se tkun qed tiżdied b'90,000 euro. Kien propju 25 sen ilu li l-ħolma li kellu Donanġ Sejkel li joffri wenz u sosten lil persuni żwietem b'diżabilità illi ma jkollhomx min jieħu ħsiebhom waslet għat-twaqqif tal-Fondazzjoni Nazzaret. Din baqgħet tiffjorixxi tant illi fi ftit xhur se jibda xogħol fuq ir-raba' dar tal-Fondazzjoni. Fl-istess ħin għaddej proġett ta' restawru tisbieħ fl-ewwel dar li kellha l-Fondazzjoni li kienet tappartjeni lil Donanġ stess u lil ħutu qabel ma ngħatat għal dan l-iskop. Il-ħtieġa li ngħinuhom li nassigurawhom lill ġenituri tagħhom illi anke meta huma ma jistgħux jibqgħu jgħixu magħhom aħna neħdu ħsiebhom. L-attività prinċipali tkun propju b'risq dawn in-nies. Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca spjegat li l-Fondazzjoni se tibqa' taħdem biex ħadd f'Malta ma jkun esklus. Aħna qegħdin inħarsu l-qudiem li naħdmu mill-qrib ħalli nkunu nistgħu inkomplu nagħtu dak kollu possibbli f'dak li huwa ambjent ta' familja, ambjent ta' komunità lill-residenti tagħna. Imma wkoll inħarsu l-qudiem li naħdmu mill-qrib mal-Ministru ħalli dan il-mod holistiku nassiguraw li ma jkunx hawn persuni huma min huma f'pajjiżna li jkunu esklużi. Bħalissa l-Fondazzjoni għandha 29 resident li jkunu mħarsa minn żewġ carers 24 siegħa kuljum. Hija tippromovi l-abiltajiet varji tar-residenti tagħha billi ta' kuljum tressaq lejn il-ħanut tax-xogħol tagħha residenti biex jitgħallmu jaħdmu xogħol tal-idejn, qari u kitba fost l-oħrajn.